Il-ġimgħa filgħodu ġewwa l-Iskola Higher Secondary fin-Naxxar l-istudenti ingħaqdu sabiex jitellaw festival tal-mużika u l-arti. L-istudenti nfushom tkellmu ma' Net News dwar din l-attività u fiex kienet tikkonsisti. Ħafna nies u ltqajna kollha biex naqsmu talenti u hekk nitrubu x'nafu. L-istudenti tas-Sixth Form ipparteċipaw bid-diversi talenti tagħhom b'numru ta' studenti ingħaqdu f'bands differenti bil-kontribut ta' kitarristi, kantanti u drummers fost oħrajn. Impressjonanti wkoll kif l-istudenti żeffina għamlu koreografija mal-mużika tal-bands differenti. Kulħadd għandu speċi ta' min iġib kitara le, min iġib kitara la speċi ta' Sin il-kant, ġifieri għandna diversi talenti u tajjeb ħafna biex nurruhom lil kulħadd. konna niltaqgħu fi breaks, ġiel konna niltaqgħu fil-lezzjonijiet imma tkun werti tu xorta waħda x'niltaqgħu flimkien nieħdu gost. Din l-ewwel darba li ħannisfen ma' xi kiterra live, ġifieri esperjenza sabiħa ħafna għalija. L-istudenti tal-arti kienu wkoll preżenti għal festival fejn kienu qed isawru tpinġijiet ta' kull forma, bil-lapes, biċ-ċokk u anke b'mod diġitali fuq tablets. Aktar tard kienu mistiedna wkoll il-kantanti Ira Losco u Claudia Faniello biex ikantaw quddiem l-istudenti f'dan il-festival.